telab ħafna ballun, dribbler, diffiċli biex timmarkak, illum kont qed tilbħu tnej b'xejn. B'sorpriża, mhux tiegħi biss imma naħseb sorpriża ta' kulħadd tal-kemm ta' Santa Venera għamel logħba verament tajba, ġejtu dro. Dak il-ħin aħna konna qed narabu tajjeb sakemm konna tnej b'xejn. Però mbagħad isu rabbi tal-qċi tal-konfidenza, dak il-gow ħasadna ftit, kun iżna mhux qed nistennewh. Mbagħad speċi kellna penalti aħna ma tajwenniex mill-attak stess ġabu dro, ġiena tnej bitnej. Skurjajna kemm baqa' isu 10 minuti, 3 bitnej, u mbagħad fl-aħħar isu 10 minuti. Wasal dak l-inċidentu isu daqsxejn dubjuż, penalti isu daqsxejn dubjuż. Dwar dak il-penalti nitkellmu iktar tard. Kevin, ċissiba diffiċli inti bħala plejer attakkant. Paċe Grasso, issiba diffiċli għalik li tiżmarka ruħek. Ground daqsxejn żgħar. Daqsxejn diffiċli, fimni. Orrajt, jiena imdorri Paċe Grasso, foldiri Omer nara Paċe Grasso. Però diffiċli xorta għax peress li hu daqsxejn dejja, id-difens iktaqbes wieħed issib li ieħor ma' wiċċek qed tifhem. Forsi anke nista' nsaqsi l-istess jew mistoqsija verament l-istess kważi bħalma saqsejt lil coach. Intom bdejtu tajjeb. Inti bħala plejer, il-coach ra minnaħa ta' coach, bħala plejer inti. Kif ħares leha li filli qed tagħmlu dak il-lob kollu? Aħna bdejna tajjeb veru, però dis-sena kienet waħda mill-ar seasons għalina li kważi kull logħba qed ikeċċilna plejer. Issa aħna ma kenniex dik l-iskwadra bħala tim konna tajjeb, però ma kenniex dik l-iskwadra li kif ikeċċilna plejer jew ikonna injury nirreplacejaw sa wieħed tnejn kien qed ikollna spiss, anki injuries, Raymond Sejker stess, dam ħafna barra. Raymond, semma it-tim taż-Żejtun hija tal-qalbek ħafna inti naf ġieli kellimtek u qed li kemm tieħu biex telab maż-Żejtun. X'taħseb qed taħseb għall-futur? Neħdu l-opportunità li nsaqsuk xi ħaġa fuq il-futur tiegħek. Bħalissa għaddejn xi kuntatti mal-Victoria Hospers biex is-sena d-dieħlek ma jinqala xejn. Nkun nisa nilab fil-kampjonat awċi bħala plejer. Żball tilab għawdex. Eżatt, imma dis-sena kont guest jiena. Sena oħra ir-regolamenti ħajinbidlu, aktar xi jinbidlu, nkun nisa nilab hemmhekk bħala plejer tal-Victoria Hospers. Ray,